the giant تفيتلي اتنهصك مني اتنهصك كلمني شن ليك ينهارس نراك تقسمني بحال دون ترتيدي في الدنيا تلوم ده الجن كل فين تهارس إني أكسنكم شعملت لك يا سيدي شعملت لك يا سيدي بيش حبيتني نفسك بيش موتها تنتهارش بتزل سمك شريت فيها لأعجبك ينويهت من داوك مثل الهين البروفا يبندونوك كم درابين وادك كم درابين وادك ولين ونرجع لكنت وقلبي منكتر من دوليك في البرونز مشتاف لي ندايف حليت شرارة شكيكنا تتاما تشال علي شو قلبي المسيكنا مشتاف لي ندايف حليت شرارة شكيكنا تتاما تشال علي جو قلبي المسيكنا كم انت كبير ملاي كم انت كبير how great you are splendor of a king clothed in majesty let all the world rejoice let all the world rejoice he wraps himself in light and darkness tries to hide and trembles at his voice and trembles at his voice how great is our God sing with me how great is our God and you will see how great our God كبنت كبير ولاي how great you are age to age he stands and time is in his hands beginning and the end beginning and the end the Godhead three in one Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God!
Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. How great you are, how great is our God. Sing with me, how great is our God, and you will see how great is our God. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Mijek ukoll. U tinsabu fir-rabaħat ta' matul is-sena. Willum il-Knisja permezz tal-qari tagħha tlaqqana ma' raġel li jkollu spiritu ħażin għalkemm jieħu sehem għalkemm jipparteċipa fis-sinagoga. U l-mulej jifejqu. Aħna wkoll nieħdu sehem fis-sinagoga, aħna wkoll nagħmlu parti mill-komunità li tersaq titlob kull nhar ta' ħadd, u l-koll kemm aħna għandna bżonn tal-fejqan u l-mulej jifejjaqna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna miegħu, ejjew narfu ħtijietna u nitolbuh ikollu ħniena minna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nofru din l-Ewkaristija għal Roħ Ġorġett Portelli. Ejjew infaħru lil Alla flimkien billi ngħidu Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ċieħ, inrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħinna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd bimħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem il-poplu qal: Il-mulej Alla tiegħi għajjimlek profeta bħali minn ġensek, minn fost ħutek, lilu għadkom tisimgħu. Dan kollu skont ma tlabt inti stess il-mulej Alla tiegħek fil-ħoreb, f'jum il-laqa meta qed: Jalla ma nismax aktar leħen il-mulej Alla tiegħi u ma narax aktar dan in-nar ħeġġeġ
ħalli ma mmuċ. U l-mulej qalli, sewa għamlu li tkellmu, jiena nqajmilhom profeta bħalek minn fost ħutom, inqiegħed kliemi fuq fommu u jħabbrilhom kull ma nurdnalu. Min ma jagħtix widen għal kliemi li huwa jħabbar fismi, jien nitolbu kont tal-li jkun naqas. U jekk xi profeta jfettillu jgħid fismi ħwejjeġ li ma nkunx qabbattu jgħid, jew inkella jħabbar fisem Alla toħra, dan il-profeta ikun ħaqqu l-mewt. Il-kelma tal-mulej. الرد ħajr lill-Alla. Mhux li kontu illum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-feħ l-blata tas salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Mhux li kontu llum tisemgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostoli l-Korintin. Ħuti, iva, jiena rridkom bl-ħsibijiet. Ir-raġel mhux miżżewweġ ħsibu fil-ħwejjeġ tal-mulej. Jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ ħsibu fil-ħwejjeġ tad-dinja. Jiġifieri kif jogħġob lil martu u hu mifrud fih innifsu. Hekk ukoll il-mara mhix miżżewġa u x-xebba ħsibhom fil-ħwejjeġ tal-mulej. Jiġifieri biex inkunu qaddisa f'ġisimhom u fruħhom. Iżda l-mara miż-żewġa ħsiebha fil-ħwejjeġ tad-dinja. Jiġifieri kif toġob liż-żewġa. Dan qiegħed ngħidulkom għal ġid tagħkom, mhux biex inxekkilkom, iżda għal ġid tagħkom u biex tgħixu marbutin mal-mulej bla tixrid ta' moħħ. Il-kelma tal-mulej. الرد ħajr lill-Alla. Joġobkom inqumu bil-wieqfa. Halleluja, halleluja, halleluja mulej. Halleluja, kun imbierek ismek mulej. Halleluja, faħrek għal dejjem mulej. Halleluja. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fart u delli l-mewt idda dawl għalihom. Halleluja, halleluja, halleluja. Kun imbierek ismek għal dejjem. Halleluja, halleluja. Tfaħħar ismek għal dejjem. Halleluja, kemm inti kbir mulej. Halleluja, halleluja, halleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli tiegħu daħlu Kafarnawm.
Malajr f'jum is-sibt daħal fis-sinagoga u qagħd jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna, jien naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu kmandah iskot, oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu. U bdew jistaqsu lil xulxejn u jgħidu dan x'inhu? X'tagħlim ġdid mogħti bis-seta'. Sal l-ispirti ħżina jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Naħseb li l-mistoqsija li rridu nagħmlu dal-għodu hija din. Kull darba li niġi l-Knisja u noħroġ mill-Knisja, kull darba li nisma' l-kelma tal-Alla u nipparteċipa l-Ewkaristija fil-jum tiegħu fil-Ħadd, il-ġurnata tal-Ħadd. Kif noħroġ mill-Knisja? Eżatt kif dħalt jew ftit aħjar minn qabel. Propju dan hu l-messaġġ ċentrali tal-Vanġelu tal-lum. Jekk illum tisimgħu leħen il-mulej, irrepetejna fis-salm. La twebsux qalbkom. U meta tisma' leħen il-mulej, int ma tistax tibqa' kif tkun qabel, ma tistax. Il-ġrajja tal-lum tiġi dritt wara il-Vanġelu tal-ħadd li għadda. Jekk tiftakru nhar il-ħadd li għadda Ġesu għadda mal-għadira tal-Galilija, l-ewwel jara lil Pietru u lil Indrej jistadu, isejħilhom, imbagħad jara lil Ġakobu u lil Ġwanni jistadu, jew jirranġaw ix-xibka tas-sajt, isejħilhom u jmorru warajh. Dritt wara Ġesu x'jagħmel. Flimkien ma' dawn l-erba' imorru jistadu għan-nies nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin għalilhom lid-dixxipli fis-sinagoga ta' Kafarnaw. Mela jitbiet minn Betzajda, il-post bejn wieħed u ieħor fejn kienu jistadu u fejn seta' sejjaħ lil dawn l-erba' dixxipli u jitlaq lejn is-sinagoga ta' Kafarnaw ftit il-bogħod. Rejb id-dar ta' Pietru, għax minn dak in-nhar il-qudiem Ġesu issetilja fid-dar ta' Pietru, ħalla d-dar ta' Nażaret u beda joqgħod fid-dar ta' Pietru. U jidħol Kafarnaw f'din is-sinagoga f'jum is-sibt u x'jagħmel Ġesu. Fis-sinagoga kienu jagħmlu liturġija li tixbaħ ħafna lill-ewwel parti tal-Qudiesa tagħna. Kienet tinqara l-ewwel qabel kollox silta mit-Toraħ mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura, Ġenesi, Esodu, Levitiku, Deuteronomju u Numri, silta minnhom imbagħad kienu xi ħadd kien jaqra r-rabbi normalment, l-ewwel biċċa. Imbagħad kien iqum xi ħadd mill-ġemgħa, mill-assembleja u kien jaqra silta mill-profeti li kienet tfisser jew tispjega aħjar dik is-silta mit-Toraħ, dik is-silta mill-ewwel 5 kotba tal-Iskrittura. Imbagħad wara li jaqra dan kellu dritt jikkummenta fuqha. Kellu dritt ifisser xi ftit dak li jkun qara mill-profeti. Però in-nies x'kienu jagħmlu? Meta kienu jaqraw mill-profeti u kienu mislilhom kienu jkunu ftit dawk illi jersqu wiċċhom minn quddiem biex jaqraw din is-silta mill-profeti, meta jiġu biex jispjegawha x'kienu jagħmlu? Kienu jirreferu normalment għal awturi iktar antiki, għal awturi li għandhom awtorità. Għal-rabbini, għal-rabbi Hillel, il-rabbi Xammaj, il-rabbi Johannan, isemmu r-rabbini ta' qabel x'kienu jgħidu fuq dik is-silta. Imma Ġesu fil-Vanġelu tal-lum ma jagħmel hekk.
Għaliex? Ġesu fil-Vanġelu tal-lum b'differenza minn nies l-oħra minn flok li jirrakkonta li jgħid x'kienu jgħidu fuq dik is-silta in-nies famużi, in-nies li għandhom awtorità qal dak li jaħsebu, dak li jgħidu. U għalhekk il-Vanġelu jgħidilna jitkellem b'awtorità. Imma fejn id-differenza? Id-differenza kbira li ġab Ġesu u li ħasdet lin-nies tas-sinagoga, mod speċjali lil dak il-wieħed illi beda jirribella, beda jgħajjat, beda jgħidu aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, l-ispirtu ħażejn fih beda jitkellem, is-sens qawwi ta' reżistenza li kellu. Da bil-fors ġara għax Ġesu qal xi ħaġa differenti li mhux is-soltu kienet tintqal fis-sinagoga. Din ir-ribelljoni aħna nħossu għall-kelma ta' Alla. Inħossu li kultant il-kelma ta' Alla tinfitna fil-qalb tagħna, fil-fond tal-moħħ u tal-qalb tagħna u tqajjem fina rivoluzzjoni. Inħossu kultant li din il-kelma tirraġuna b'mod differenti minn kif nirraġunaw aħna. Għax sakemm tagħmel dan, allura dan il-Vanġelu jiġri lilna wkoll. Noħorġu mis-sinagoga mfejqejn, noħorġu mill-Knisja mfejqejn. Sakemm dan ma jseħħx, u xek, il-ħażejn min għandu jinbidel, min għandu jikkonverti huwa dejjem ieħor u ma dejjem l-oħrajn. U allura x'jiġri? X'differenza fil-kliem ta' Ġesu, fil-messaġġ ta' Ġesu, x'differenza ikun hemm mill-kliem li kienu jgħidu n-nies l-oħra, mill-kliem li kienu jgħidu r-rabbini l-oħra? X'differenza hemm Ġesu? X'ġab ġdejt Ġesu? U xi ġejb ġdejt Ġesu kull nhar ta' ħadd kull darba li aħna nisimgħu. Hija din il-loġika ta' Ġesu, il-loġika tal-ħniena, il-loġika tal-imħabba. Hija dan ir-raġuni ta' Ġesu tas-solidarjetà, ir-raġuni ta' Ġesu, il-mod kif irraġuna Ġesu li inti tkun dejjem qrib il-batut. Il-mod kif irraġuna Ġesu illi inti ma tiġġudikax, illi jien ma niġġudikax, għax l-ewwel wieħed li rid niġġudika huwa lili nnifsi. Il-mod ta' kif jaħsibha Ġesu illi hemm bżonn illi ngħixu il-maħfra ta' veru, ngħixu l-maħfra b'mod reali. Dan hu l-mod li jagħtina Ġesu. Ġdejt, illi jikklexja jisparkja mal-mod ta' kif nirraġunaw aħna. Jikklexja u jisparkja mal-mod ta' kif naħsbu aħna. Il-mod ta' Ġesu huwa l-istil ta' Ġesu, ir-raġuni ta' Ġesu teħodha kontra l-loġika tagħna. Li min din il-loġika tagħna? Li jista' jkun taqla iktar milli tagħti u x'hekk. Fejn jidħlu flus. Illi l-ġurnata tax-xogħol tiegħi kien nista' nagħti flok ġurnata nagħti inqas. Ma nistgħux nagħmlu regola ġenerali, mhux kulħadd jagħmel hekk, imma ħafna drabi din tkun il-loġika tagħna. Jekk nista' nqarraq mingħajr ma ninqabad mingħajr ma ninduna, ħanqarraq mingħajr ma ninqabad mingħajr ma ninduna. Jekk nista' ma nħallax it-taxxi, ma nħallashomx. Jekk nista' naħseb fiha nnifsi u mhux fl-ieħor jew fl-oħra, nagħmilha. Dan hu l-mod ġdejt li Ġesu kien qiegħed jitkellem bih. Tgħiduli mela fl-Antik Testament x'kienet l-iktar ħaġa importanti? Fl-Antik Testament l-iktar ħaġa importanti kienet ir-regoli, il-liġi, il-kmandamenti, l-importanti li minn barra tidher sew. Mhux għandek f'qalbek. Kważi kważi, l-importanti li ma tinqabadx dejn kienet il-loġika tal-Antik Testament. L-importanti li tkun koerenti mal-liġijiet u mal-standards kif huma ppreżentati. U din id-differenza li jġib Ġesu, u għalhekk jibqgħu mistaġbejn meta Ġesu jitkellem jippriedka b'dan mod. U jkun hemm raġel fis-sinagoga li jkollu fih spiritu ħażin l-Vanġelu. Issa mingħajr ma noqogħdu nifantastikaw u ngħidu x'tip ta' demonja u ta' xitan kellu fih. Kull ħsieb, kull idea ħażina, kull ispirazzjoni li tagħmel il-ħsara li tagħmel id-deni, kull ispirazzjoni li żommna milli nikbru bħala persuni, li toħloq reżistenza għal dak li għamil iktar maturi, hija ġejja mill-ħażin, ġejja mill-ispirtu l-ħażin. U da jirribella dan ir-raġel, jirribella l-Vanġelu, jirribella l-kelma ta' Ġesu. Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna.
Interessanti din l-espressjoni, ġejt biex teqridna. Iħoss lil Ġesu bħala teddida. Iħoss lil Ġesu bħala teddida. Jidħol u xek fl-insikurezza, ma jibqax żgur minn dak li s'issa tgħallem u x'jagħmel. Jidħol f'kumpless ta' paranoja, ġej biex jaqridna. Iħossu t-targetjat meddet mill-persuna ta' Ġesu. Forsi aħna dawn il-proċessi li jiġru f'moħħna ma tantx nagħtu kasom, ma tantx nindunaw bihom, imma ġieli ħassejna lilna nfusna medda mill-Vanġelu. Ġieli ħassejna lilna nfusna ixxejkjati jew ixxukjati minn dak li jgħidilna Ġesu. Għax sakemm jiġri hekk, allura l-proċess tal-maturazzjoni tagħna, il-proċess tal-iżvilupp tagħna fil-ħajja nisranija jibqa' miexi. Jekk Ġesu lili ma jibqa' jgħidli xejn dak li qal lillum bħal tal-bieraħ preċiż, ma qajjem xejn fija, dak ifisser li jiena tħalt u xek f'nawżea, tħalt f'apatija, tħalt fi żmien li fih il-fidi tiegħi ssir sempliċiment drawwa. Sempliċiment drawwa. U x'jiġri? X'jiġri? Ġesu jikmandaħ iskot, oħroġ minnu, tirribellax kontra tiegħi. Kemm għandna bżonna kull wieħed u kull waħda minna. Kemm għandna bżonna din il-kelma ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn li Ġesu jsib ruħu qudiemna jew aħjar aħna mmorru qudiemu u nitolbuh neħħi ir-reżistenzi li jien għandi għalik minn qalbi. Neħħihom. Neħħi s-sens ta' protesta li jiena nħoss quddiemek kultant. Neħħijuli. Neħħijuli. Neħħi l-inkapaċità tiegħi illi nintegra iktar fil-ħajja tiegħi, ninterjorizza iktar fil-ħajja tiegħi il-kelma tiegħek li tagħmilni fuq kollox iktar bniedem. Neħħi dan kollu minni. Huwa proċess, ma nistgħux nippretendu li ninbidlu mill-lum għal għada. Imma min naħa l-oħra rridu nibqgħu miftuħin kull wieħed u kull waħda minna. Irridu nħallu il-wisa għal din il-kelma ta' Alla li tbiddilna. Ħafna drabi nispiċċaw kważi konvinti illi aħna hekk ħanibqgħu ħajjitna kollha. Hekk ħanibqgħu ħajjitna kollha. Hekk din il-ġimgħa kont qed nitkellem ma' koppja u daret fuq u qaltlu xu qalilha jiena nirrabja meta inti tkun dejjem tard. Għadhom żgħar qaltlu toqgħodx tistenna li ħaninbidel għax hekk jien. Imma min daħħalilek il-konvinzjoni f'moħħok li jekk int u li jekk għandek tibqa' bil-fors. Min daħħalilek il-konvinzjoni? Qed insemmi eżempju banali. Kemm għandna konvinzjonijiet bħal dawn aħna l-koll kemm aħna? Għax hekk jien, le. Ħalli il-kelma tal-Alla tbidlek. Jekk illum nisimgħu leħnu, ma ħalli ma nwebsux qalbna. Ħalli niftħu qalbna u nħalluh ibiddililna. Ejjew nitolbu lil Mulej biex verament dak li qalilna San Pawl fit-tieni qari tal-lum. Qalilna fitxu lil Alla l-ewwel qabel kollox. Il-mara miż-żewġa, ir-raġel miż-żewweġ, min mhux miż-żewweġ, kollha kemm aħna għandna skop wieħed, għan wieħed. Illi nfittxu l-ewwel qabel kollox lil Alla. Jekk aħna nħobbu lil Alla bis-serjetà, l-ewwel qabel kollox anke qabel żewġek, anke qabel martek. Ibqa' ċerti li lil żewġek u lil martek inti qatt mhux se tieqaf tħobbhom. Qatt. Anke meta jkollok tentazzjonijiet kbar. Għax jekk int poġġi lil Alla l-ewwel qabel kollox, Alla l-ewwel li se jipproteġilek lil dawk li tħobb int, lil martek, lil żewġek, lil uliedek. Ibqgħu ċerti li Alla jridna nħobbu lilu l-ewwel qabel kollox mhux għax għandu bżonn l-imħabba tagħna. Imma għax aħna għandna bżonn l-imħabba tiegħu biex insibu ordni f'ħajjitna, biex ħajjitna ma tibqax f'konfużjoni, ma tibqax disordnata. L-imħabba li għandna lejn Alla kull ma tagħmel ħaġa waħda fil-ħajja tagħna, tatina l-paċi tal-qalb. Ejjew nitolbuh lil Mulej biex dan il-profeta kbir li qam f'nofsna li ħabbar il-ktib tad-Deuteronomju Ġesu. Il-profet għad nibatilkom profeta kbir bħal Mosè għalilna ktib tad-Deuteronomju.
Jew nitolbu lil mulej biex ikollna l-qalb tagħna miftuħ, il-moħħ tagħna miftuħ, biex ikollna ħafna umiltà, għax irridu ħafna umiltà biex inċedu l-armi, irridu ħafna umiltà biex inradbu il-qalb tagħna li tirreżisti għall-ġdejt, għax il-ġdejt u x'hekk anke jekk ikun aħjar, dak li hu differenti dejjem xi ftit jew wisq idejjaqna, dejjem xi ftit jew wisq ibeżżana. Jiena nemmen Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu għalina, bata Ponzu Pilatu, mitu tifnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix niem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfar ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Għadna kif smajna leħen il-mulej jikellimna. Nitolbu l-grazzja tiegħu biex ma nwebsux qalbna, imma nilqgħu kelmtu blozza kollha għal kull xorta ta' email it-tajjeb. Wettaq mulej il-kelma tal-Papa u tal-Isfijiet li bla jeda iwaslulna l-kelma tiegħek li turina triq tas-salvazzjoni. Ismana nitolbuk, mulej. Dawwa lis-setanin tal-art biex jagħtu widen għall-kelma tiegħek li taslilhom permezz tal-Knisja ħalli turihom x'inhu l-veru ġid tal-bniedem. Ismana nitolbuk, mulej. Uri tjubitek mal-qaddejja tiegħek Ġorġett Portelli u maħutna l-mejtin, salvawhom u għatihom li jiksbu il-fidwa fis-saltna tiegħek. Ismana nitolbuk, mulej. Ħalina qatt inwebsu qalbna miegħek imma nagħtu dejjem widen għall-kelmtek biex fina tagħmel kotra ta' frott. Ismana nitolbuk, mulej. Biskiet nitolbu lil mulej il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Mulej Ġesu, inti jogħġbok tkellimna kull nhar ta' ħadd biex tgħidilna x'tixtieq minna. Wettaqna bil-grazzja tiegħek biex nagħtu dejjem widen għall-kelma tiegħek u nħarsuha. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and I heal your disease. I am the Lord, your healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalbu lejn dejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' Jismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej, aħna l-qaddija tiegħek għedna l-offerti tagħna.
Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddiż, mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja. Għax bis-salib fil-qawmin tiegħek inti ftejtna. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli ma l-Isqof Charles, l-Isqof Joe, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giorgette Portelli li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-mamudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġwan Bosco u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek
Alla missier li tista kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħafna drabi meta xi ħadd jgħid xi ħaġa jew jidilna xi ħaġa li ma toġobniex, nispiċċaw biex nattakkawh kif jagħmel dan ir-raġel tal-Vanġelu tal-lum. Jew nitolbu lil Mulej biex jatina kapaċità, jatina qalb, jatina widnejn moħħ li jkunu kapaċi jilqgħu il-persuni ta' madwarna anki bid-differenzi, anki bil-kritika li jistgħu jagħmlulna biex verament ngħixu ta' aħwa flimkien. Induru lejh u flimkien ngħidulu inkantaw. Sirna illi jint fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi salnatek ikun dak li trid kif fis-sema hekk dak fl-art ħobsna ta' kuljum għatina jent illum ħfrilna tlubitna bħalma naħfru lil minu ħadi għalija la taħallix fit-tiġri Nizdeħlisna mid-deni missirna li jinti fis-mewir missirna li jinti fis-mewir. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtijak hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għadina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u rieħu tkun il-fejn. Here, O Lord, and I will be here. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be here. For you are the one I praise. Dilek bis nfaħħar Mulej. For you are the one I praise. Heal me, O Lord, and I will be here. Save me, and I will be saved. Heal me,
O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. For you are the one I pray. Heal me, O Lord. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. You are the one I praise. أي واندي انتو بالكل تنسابوا بنكتين ومحبتين وين نسرحكم على النجس. أي واندي ينانت الكليم تالحياة تدايم نتيكم بالملمع لما يقبضكمش أكتراتش إيفا مولاي انتي يالا تيهي ليلك بس مفحر. You are the one I praise. Heal me, O Lord, heal me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Heal me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. You are the one I praise. Dilek bisim fahamone. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. You are the one I praise. Heal me, O Lord. فيعني مني. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. In a road in the wilderness, He'll lead me, and rivers in the desert will I see.
heaven and earth will fade, but his word will still remain. He will do something new today. God will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day, he will make a way. He will make a way. God will make a way. Nitolbu. Mulej, int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Nhar il-ġimgħa l-ewwel ġimgħa tax-xahar, dritt wara l-qudiesa f'din il-kappella ikun hawn l-adorazzjoni wara l-qudiesa ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Ikun infaħħar Ġesu Kristu għal